Nselmulkom u nistidnukom għal-program ta' CNI tal-Front Paten il-Umu. Mi għandi passoltu l-Sami Mejla, il-Chairman tal-Front Paten il-Umu. Iktar kmini f'dan ix-xar, fil-bidu ta' dan ix-xar, ġiet infakra il-jum dwar il-libertà tal-medja, il-freedom of the press. Dina ġurnata mażula mill-United Nations biex il-poplu jiftakar kemm hu importanti li l-medja tkun ħlielsa. Imma wkoll f'dak il-jum ftakarna fil-dritt li ngħatat liċ-ċittadini f'xi pajjiżi biex jikxfu ħwejjeġ li jkunu kontra l-liġi qed isiru u jkollhom il-protezzjoni dak li aħna nsejħulhom il-whistleblowers. Il-Gvern Laburista wara li tela fl-2013 waħda mill-liġijiet li għamel kienet il-liġi dwar il-whistleblowers li jagħti dritt lil min jikxef affarijiet żiena u jkollu l-protezzjoni tal-liġi. Issa fil-fatt għaw bniedem li hu l-ikbar whistleblower fid-dinja. Dal-bniedem imma ma safx protezzjoni, kellu jdabbar rasu għal numru ta' snin ġo ambasċata ġewwa Londra biex ma jiġi maħtuf mill-pulizija u mibgħut l-Iżvezja u anke l-Istati Uniti tal-Amerika ħaj jipproċedu kontra tiegħu għax kixef ħafna affarijiet importanti. U se nsaqsi l-sieħbi x'idillu dwar dan il-każ u dwar il-freedoms. Dali għadha kif qed tifisser l-ewwel ħaġa li qed ngħixu f'kontradizzjoni għaliex minn banda għandek l-istituzzjonijiet inkluż il-United Nations illi jippretendu illi għandu jkun hemm il-freedom of press, il-freedom tal-press u tal-medja u anki illi jkun hemm il-protezzjoni ta' dawk illi jikxfu l-kriminalità. Fil-fatt nistgħu ngħidu wkoll nżid malli qed intidott illi anki fil-Parlament tal-Unjoni Ewropea ftit ilu ittieħed vot dwar il-protezzjoni tal-whistleblowers, ta' dawk li jikxfu, kif ukoll dwar il-libertà tal-istampa u l-vot kien kbir ħafna x'kien hemm 591 favur u kull ma kien hemm kontra 29. Din hija naħa, imma n-naħa l-oħra hija illi fir-realtà li qed jiġri huwa illi dawk illi b'xi mod jikxfu il-kriminalità, il-korruzzjoni, l-gbarat ikunu ħbow u b'xi mod jikxfuhom, flok qegħdin jingħataw il-protezzjoni qegħdin jiġu terrorizzati fir-realtà, kif qed jiġrilu Assange. U dawk li jkunu wettqu il-kriminalità għax ikollhom il-poter u għax gbarat mhux biss jibqgħu ħilsa u ma jispiċċawx il-ħabs, imma jibqgħu bil-poter u jibqgħu għaddejn qeshom ma ġara xejn. Allura din hija kontradizzjoni kbira u ħadd ma jaqbillu bih, l-ebda poplu ma jaqbillu illi nibqgħu f'dejna l-kontradizzjoni. U dinha tolqotna lilna għax qegħdin fl-Ewropa u allura mhux sewwa illi qegħdin f'din is-sitwazzjoni. Ħalli nibdew bil-każ ta' Assange. Kif qed inti dot? Julian Assange huwa iċ-champion tad-dinja ħanejdulu hekk ta' dawn li jikxfu il-korruzzjoni u l-kriminalità tal-gbarat. Dan huwa l-fundatur tal-Wikileaks. Il-Wikileaks kulħadd jaf x'inhi, llum hija l-ikbar organizzazzjoni li tikxef dawn l-affarijiet. U tikxef mhux billi istostni argument, imma tikxef billi tikxef text autentiċi, tikxef emails, tikxef ġifieri dokumenti. Allora fil-fatt dak li jinkixef bil-Wikileaks
ħadd ma jista' jgħid li mhux vera, ħadd qatt ma qal illi dak li kixef Assange mhux vera, kulħadd jammetti li huwa vera u dak kixef. Ruxmata każijiet ta' kriminalità tal-gwerra mill-Unjoni Ewropea u mill-Istati Uniti fl-Iraq, fis-Sirja, fl-Afganistan, u meta qed ngħidu kriminalità tal-gwerra, qed ngħidu fuq til sfaċċat ta' nies pajżana m'għandhom x'jaqsmu xejn mal-militar li jinqatlu u isu ma ġara xejn, jinqatlu vendikazzjonijiet biex nsemmu. Insomma, dak kixef ħafna affarijiet, dak kixef l-emails ta' Clinton illi fihom hemm miktub ċaru tont illi l-Gaddafi irridu joqtlu ħabba żejt u mhux ħabba d-demokrazija u dan kollu kixefhom dan. Issa, x'ġara? Da flok taħ medalja, irridu jarrestaw, l-ewwel ġabu l-iskuża għax qalu xi ħadd qal li rrepja mara fis-Sweden imma l-verità kienet illi rridu jibgħatuh Sweden biex imbagħad jestradixxuh lejn l-Amerika. Għaliex, għax l-Amerika u anki l-Unjoni Ewropea ma tistax tħalli fir-realtà mhux billi jivvutaw fil-Parlament tal-Ewropa, mhux billi hemm il-liġijiet, ma tistax tħalli bniedem bħal dan. Jikxef dawn l-atroċitajiet għax inkella kollhom jirriżenjaw il-kbarat u qas iridu li ħallu l-ħadd ieħor jagħmel bħalu. Allora bil-fors iridu jitterrorizzawh, bil-fors għax m'hemmx morali, bil-fors għax diżonestà kbira di tal-kbarat, għalhekk bil-fors għax suppost li da taħ medalja, issa dan għamel 7 snin. Diġà biżżejjed da 7 snin terrorizzat fl-ambasċata tal-Ekwador ġewwa l-Ingilterra biex jipprova jeħles milli jintbagħat jiġi estradit tal-Istati Uniti u ma jafx jiġri minnu, da ma jafx se joqtluh jew jitfu ħal-omru l-ħabs. Hemm minnu favur tiegħu għax il-United Nations favur tiegħu. Il-United Nations għan ħaġa stqarrija illi mhux sew li qiegħed fil-ħabs da l-Ingilterra bħalissa. Il-mexxej Laburista Ingliż Jeremy Corbyn ukoll favur tiegħu ukoll qal illi mhux sewwa li da qiegħed arrestat il-ħabs. U l-pubbliku naturalment anke il-pubbliku imur wara l-bib tal-ħabs ta' Belmarsh ġewwa Londra u jagħmel id-dimostrazzjonijiet biex da Assange jinħeles. Imma fir-realtà il-kbarat tantu ma beżanin minnu dan u tantu ma beżanin illi kun hemm oħran bħalu jikxfuhom illi ma jdux iċedu. U dejjem hekk għamlu, di mhux l-Assange mhux l-uniku wieħed li għamlu hekk, jiena ħanfakkar. Ħanfakkar il-każ ta' Deltour, kien hemm il-każ ta' Deltour, min kien da Deltour? Deltour kien impjegat ma' PricewaterhouseCoopers, kellu d-dokumenti u kixifhom ta' kif Juncker għamel moħba kbira fil-Lussemburgu biex il-korporazzjonijiet kbar javadu t-taxxa u jitfu flus hemmhekk fil-Lussemburgu ma ħassux taxxa, biljuni kbar da kixef ta' euro f'taxxa illi ma kienx tħallas. U dan l-istess għadduh minn 4 snin ta' terrur. L-ewwel ma għamlu resquh il-qorti fil-Lussemburgu u skont il-liġijiet ta' Juncker akkużaw li ħallil bil-kemm titwemmendi kixef dasser kollu u għallu l-inti ħallil u għahlu 12 xahar ħabs. U kellu jaħrab ukoll palma għamel dan Assange. U mbagħad fl-aħħar wara 4 snin dana arrestaw fl-2014. Dam 4 snin terrorizzat, fl-aħħar tant kien hemm pressjoni mill-pubbliku għax il-popli tal-Ewropa jafu li da m'għamel xi ħaġa, anzi għamel kollox tajjeb. Da li fl-aħħar mbagħad qalu kellhom jeħilsu għax tħaw mbagħad kellhom jeħilsu. Issa lilna di tolqotna ħafna wkoll. Għaliex hawn Malta nisimgħu ħafna fuq whistleblower u mhux whistleblower. U vera protezzjoni teżisti legalment, però bħal komplement tal-Ewropa fir-realtà kieku dawn li qed jipprotestaw għaw Malta fuq il-whistleblowing u fuq il-nuqqas ta' protezzjoni, l-ewwel ma għandhom jagħmlu jipprotestaw
fuq il-kas ta' Deltur, ilu snin, u fuq il-kas ta' da' Assange, daw laqwa tnej li kienu fl-Ewropa illi kixfu is-serq, li kixfu l-korruzzjoni u li kixfu l-kriminalità laqwa tnej. Ara kien xaw xi istituzzjoni għaw Malta illi ħarġet tipprova tiddefendihom il-Deltur u issa lill-Assange. Ħana nkunu ċar l-Parlament ta' Malta qatt ma ħareġ jiddefendihom. La il-medja Maltija sa l-medja suppost l-iktar li għandha interess imma l-medja ewlenija u Malta qatt ma għamlet xi kampanja la favur Deltur u laqqas favur Assange bħalissa. U anki daw l-NGOs tal-Repubblika biex jgħodu jisemmu l-Dafni u mhux Dafni għandhom jista' jkollhom l-argumenti tagħhom. Imma kieku vera kienu favur illi ikun hemm il-protezzjoni ta' dawk li jikxfu, kieku tkellmu snin ilu fuq Deltur u kieku qed jitkellmu bħalissa fuq Assange mhux muti qed ma jiġri xejn. Issa aħna minnaw għalfejn ngħiduhom dawn l-affarijiet. Dawn qed ngħiduhom ħalli kulħadd ikun jaf x'Ewropa qegħdin fiha. Qegħdin f'Ewropa allura illi fuq il-karta ikun hemm miktub illi min jikxef il-kriminalità tal-gbarat u l-korruzzjoni tal-gbarat u tal-gbarat ikollu l-protezzjoni u ma jġilu xejn. Fuq il-karta hekk hemm miktub, imma fir-realtà li jiġri huwa li da jiġi terrorizzat. Din hija s-sitwazzjoni tajjeb li kulħadd ikun jafa, imma ngħiduha wkoll iktar minn hekk. Għax id-demokrazija titlob iktar minn hekk kieku vera rridu ngħixu f'demokrazija u da juri kemm fl-Ewropa maħniex ngħixu f'demokrazija. Għaliex? Għaliex dawk li jikxfu l-whistleblowers kieku kien hawn demokrazija sewwa laqqas għandna bżonnhom. Mela l-poplu biex ikun jaf il-fatti għandu jkun f'pożizzjoni li rridu ikun hemm min jikxef. Aħna ngħidu illi fl-Ewropa kollha u fil-pajjiżi kollha tal-Ewropa u f'Malta wkoll, l-ewwel m'għandu jkun hemm open government. Gvern miftuħ, x'jiġifieri open government? Mhux qed ngħidu m'għandux ikun hemm il-protezzjoni tal-dawk li jikxfu, imma mhux l-ewwel dik it-tieni, l-ewwel m'għandu jkun hemm open government li jfisser li kull gvern fl-Ewropa, inkluż il-Gvern Malti, kull ċentezmu li jdaħħal u kull ċentezmu li jonfoq jagħti rendikont pubbliku tiegħu mal-pajjiż kollu kif daħlu l-flus kollha u kif intefqu kollha l-flus. Dan huwa open government. Open government ifisser illi meta jkun hemm kuntratt bejn gvern u l-privat waqt li qed jiġi nnegozjat il-kuntratt tifhem li ma jkunx imxandar għax hemm in-negozjar. Imma mbagħad meta l-kuntratt ġie iffermat, dan għandu jkun pubbliku mhux vera illi ma jkunx pubbliku għax ikun kommerċjalment sensittiv, milli jkun kommerċjalment l-ewwel nett la jkun iffirmat. Meta pajjiż jagħmel trattat kommerċjali ma' pajjiż ieħor ukoll ixandru, allura dak kif gvern ma jxandax il-kontratti illi jkun għamel ma' korporazzjoni privati u kontratti kollha. Il-lobbying l-istess biex ikun hemm open government, il-lobbying li jsir mill-korporazzjonijiet kbar mal-gvernijiet fl-Ewropa u f'Malta wkoll għandu jkun mhux fuq bażi segreta, x'allum segreta anke fi Brussels, kollox segret isir, għandu jkun kollox dokumentat u kollox imxandar mbagħad illum fuq l-internet faċli biex wieħed ixandar dawn l-affarijiet kollha. Dan huwa open government u dan huwa li għandu jkun hemm. Issa il-każ ta' Assange huwa l-iktar wieħed prominenti bħalissa. Assange huwa ċampjon tad-dinja ta' daw li jikxfu il-korruzzjoni tal-gbarat, is-serq tal-gbarat u l-kriminalità tal-gbarat. U dana importanti illi anki aħna minn hawn Malta l-istituzzjonijiet jibbakkjawh għax dan issa tant qed jiġi terrorizzat li hemm il-possibilità li jispiċċa jiġi estradit lill-Istati Uniti u jintefa' ġo ħabs jekk ma jiġix ukoll jekk ma jingħatax ukoll il-pena tal-mewt. Sa il-kwistjoni tal-press freedom dan l-aħħar tqanqlet ħafna fir-rigward ta' Malta. Għaliex ġakbini Maltin
xewxu l-ballanin u għebluhom li f'pajjiżna m'hawnx libertà tal-medja, tal-press. U qalu wkoll illi bħala prova ta' dan id-delitt ta' Daphne Caruana Galizia. Li din inqatlet imħabba dak li kixfet jew kienet se tikxef kontra min għamel affarijiet ħżiena kriminali jew affarijiet ħżiena. Imma li tgħid li f'pajjiżna m'hawnx libertà tal-press hija xi ħaġa li hija gidba faħxija u tagħmel ħsara ir-reputazzjoni, il-fama ta' pajjiżna. Għax kif kulħadd jaf, il-medja f'pajjiżna mhijiex ikkontrollata jew iċċensurata mill-gvern. Mhux qed ngħidu li l-medja hija ħilsa minn kull pressjoni, għax pressjoni ma tiġix biex mill-gvern, tiġi wkoll mill-negozjanti li għandhom poter finanzjarju, minn kumpaniji, tiġi wkoll minn partiti politiċi, tista' tiġi minn ħafna naħat. Allura f'pajjiżna il-press mhijiex kontrollata mill-gvern. Imma ma nistgħux ngħidu li mhijiex ikkontrollata u ċensurata minn forzi oħra fosthom forzi kummerċjali. U mbagħad ngħiduha kif inhi. Meta wieħed jippretendi li l-press tkun ħielsa, dan ifisser illi ir-reporters li rrapportaw ġrajiet u li jiġu ippubblikati fil-medja dawn għandhom id-dritt li jgħidu li jridu verità jew le fuq kulħadd għax hemm dat-dritt tal-libertà tal-istampa mhux sewwa illi kulħadd jippretendi li huwa reporter u jgħid li jrid iktar u iktar illum meta barra il-ġurnali u l-istazzjonijiet tar-radju u television għaw dik li sejħura is-social media. Jiġifieri fuq l-internet, hemm il-Facebook, hemm l-Instagram, WhatsApp u platforms oħra fuq l-internet. U dawn mhuma kontrollati mill-ħadd. U biex naraw kemm jistgħu jiġu abbużati, insemmu l-każ ta' dak li kien waqqaf ma' sieħbu il-Facebook fl-2004, Chris Hughes, ma' Zuckerberg, dawn it-tnejn fl-imkien waqfu il-Facebook. L-lum il-Facebook għandu udjenza kalkulata ta' miljuni, anzi biljuni mad-dinja kollha. Dan Chris Hughes li m'għadux fil-Facebook, illum ġemajlu kiteb artiklu fil-Gazzetta Amerikana, in-New York Times, fej qal illi hemm bżonn illi jsir kontroll fuq il-medja, il-social media. Mhux qal li għandu jkun hemm tal-libertà tal-istampa, imma li jkun hemm kontroll għax qed tiġi abbużata. Qed tiġi abbużata għaliex qed tagħmel ħsara fuq fil-privatezza ta' ħafna nies. Jintqalu affarijiet privati
fuq individwi li mhux sewwa li jiġu mxandra il-privatezza. Għaliex fuq il-social media qed ikun hemm kliem ta' violenza u ta' mibeda, hate, mibeda, wisq u kontinwa. U qed ikun hemm ukoll dak li llum jgħidulu fake news. Aħbarijiet li mhux vera, folot, imma xandru fuq is-social media, ħafna nies jemnuhom għax m'għandhomx mezz biex jiverifikaw jekk mhix vera jew le dak li qed isimgħu u jaraw fuq is-social media. U dan li waqqaf il-Facebook illum qed jappella ħalli jkun hemm kontroll fuq dawn it-tliet punti li tiġi mħarsa l-privatezza ta' individwi, mhux kif qed jiġri llum. Li ma jkunx hemm fake news, affarijiet forot, u ukoll li ma jkunx hemm iktar diskors ta' mibeda u ta' violenza fuq is-social media. Għal dawn it-tliet wejjeġ qed jagħmlu ħsara kbira lill-ċittadini, lill-individwi, l-iktar liż-żgħażagħ li jaħlu ħafna ħin tal-ġurnata isegwu dawn il-platforms li semmejt importanti. Issa bħal Facebook, hemm oħrajn, il-Google, hemm l-Amazon, hemm platforms oħra importanti ħafna li jxandru tant dawn it-tlet wejjeġ li jagħmlu ħsara. L-iktar il-fake news. Illum mhux iktar irridu naraw ħalli nagħtu il-libertà l-istampa, imma rridu naraw kif l-istampa jew il-medja, meta ngħidu stampa ġifieri il-medja, inkluż is-social media, ma jiġux abbużati għax ikunu ta' ħsara. Il-libertà tal-medja, tal-press, hija meħtieġa f'kull pajjiż demokratiku, imma tista' tiġi abbużata u qiegħda tiġi abbużata tant li dak li waqqaf il-Facebook u stess qed jappella li għandu jsir xi forma ta' kontroll għax inkella jibqgħu jsiru dawn l-abbużi fuq is-social media. Issa abbużi jsiru mhux biex fuq is-social media, anke fil-ġurnali, anke f'pajjiżna. Jekk nieħdu pereżempju iż-żewġ ġurnali ta' kuljum bl-Ingliż li huma kritiċi ħafna tal-gvern laburista, dawn jippretendu li huma ħielsa. Imma m'hemmx ebda kwestjoni li huma ma ħilsa xejn għax dak li jagħmlu huwa kuljum jivvintaw kif jikkritikaw lill-gvern laburista. Jiġifieri mhumiex immexxija biex jagħtu biss l-aħbarijiet lill-poplu, imma li jagħmlu propaganda, jimpressjonaw il-qarrejja tagħhom. Għandhom dan l-iskop. U dan l-iskop imur kontra il-press freedom. Għax il-fatti għandhom jiġu prezentati l-poplu, l-qarrejja, u anki li jsiru kummenti kritiċi fuq il-gvern u fuq kulħadd. Imma dawn iridu jkunu fil-fatt mhux ippreżentati bħala wejjeġ infallibbli li wieħed bil-forsi irid jaċċettom, jista' jaċċettom u jista' ma jaċċettomx. Irid ikollu il-poplu il-mezz
kif jiġġudika dawk li huma dak li propaganda u dak li rapportaġġ ta' fatti vera. U għaw titħol importanti ħafna il-bilanċ li jrid jinżamm biex il-poplu igawdi id-dritt tal-libertà tal-istampa. Issa għaw Malta faqsu ħafna għaqdiet li pretendu li huma il-vuċi ta' soċjetà ċivili. NGOs jgħidu li huma l-vuċi ta' soċjetà ċivili u dawn jippretendu li jkollhom id-dritt li jikkritikaw, iva, ikollhom id-dritt li jikkritikaw, imma aħjar l-ewwel jammettu li huma mouthpiece bassara ta' interessi politiċi. Ġifieri, l-iktar waħda li semmiet anke hawnhekk. Għaqda li hija ta' nazzjonalisti militanti. Imma taw lilhom infushom isem ieħor. Ippreżentaw ruhom bħala organizzazzjoni NGO ta' civil society, ta' soċjetà ċivili. U mhuma xejn ħlief għaqda oħra ta' propaganda tal-Partit Nazzjonalista. U tajjeb li il-poplu jkun jaf li meta titkellem din l-organizzazzjoni ikunu qed jitkellmu nazzjonalisti attivisti, militanti, propagandisti, ħalli jgħidu li għandhom jgħidu, imma almenu l-poplu jkun jaf li mhumiex indipendenti u ma jirrappreżentaw l-soċjetà ċivili imma lilhom infushom u lill-Partit Nazzjonalista. U għalhekk wieħed fuq il-kwistjoni tal-press freedom hemm xi tgħid ħafna. Il-prinċipju huwa tajjeb imma jista' jiġi abbużat b'ħafna mezzi fosthom dawk li semmejna. Nixtieq li għandna żmien iktar m'għandniex illum nirringrazzja li siebi li ħasew dal-diskussjoni u nirringrazzjakom li qattu tisimgħuna. U nappellawkom biex kull ta' ħamis tisimgħuna fid-9 u fakrukom li l-programm ikun repetut is-sibt fil-5 ta' wara orsenar. U nfakrukom ukoll biex issegwu il-website tal-Front Matini Umu u tas-CNI. Insalmulkom.